Id-deputat Laburista u kandidat ta' tmexxija tal-Partit Laburista l-Avukat Robert Abela se jkun qed jimxi fuq l-istess politika ta' Joseph Muscat, dik li jistenna l-inkjesti. Minkejja li pajjiżna spiċċa fl-akbar kriżi politika fl-aħħar 40 sena, propju minħabba din it-tip ta' politika, Abela qal li hu juża l-istess stil. Staqsejna lil Robert Abela jekk hux dispost li jwarra persuni fil-kabinett li jinsabu suġġetti għall-inkjesta kriminali fosthom il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna. U wieġeb hekk. Ir-risposta hija le. Robert Abela kien qed jippreżenta waħda mill-proposti tiegħu għal din il-kampanja dwar il-mediċini disponibbli mill-Gvern, iżda meta aħna staqsejnieh x'sar mill-weda elettorali tal-Labor li titwassal il-mediċina lill-anzjani b'xejn id-dar, u baqa' jdur mal-lewża u fl-aħħar ammetta li din il-miżura għadu ma sarx studju dwar kemm se tiswa u allura ma tistax issir. Minix se nagħmel wedjiet li ma jkunux kosti li ma jistgħux jiġu implementati. Dwar il-problema tal-mediċini out of stock u qal li problemi mhux dejjem ikollok. Abela konferma wkoll li l-Grupp Parlamentari Laburista kien qed jinjora għal kollox ir-responsabilità li tefa' fuqhom il-President tar-Repubblika George Vella meta l-ġimgħa saħaq li hu m'għandux poteri li jneħħi l-Prim Ministru iżda li din is-saħħa tinsab biss fil-Kamra tar-Rappreżentanti u fil-waqt li l-Oppożizzjoni ilha l-ġimgħat tisħaq li Joseph Muscat għandu jwarrab b'mod immedjat sabiex pajjiżna jerġa' jibda jsib l-istabbilità tant meħtieġa bħalissa, id-deputati Laburisti mhumiex disposti li jerfgħu din ir-responsabilità. Se tagħmlu bħala grupp parlamentari Laburista dwar din is-sitwazzjoni. Se tibqgħu status quo diġà tieħdet u se tibqa' dik il-pożizzjoni. u se jsir xejn ġifieri. Ġifieri intom se ġorru responsabilità li poġġa fuqkom il-President ta' Malta. Għalhekk li maħniex inti nġorru responsabilità. Id-deċiżjoni ittieħdet hemm l-elezzjoni fit-12 ta' Jannar, 11 u 12 ta' Jannar, u naħseb li ejja nżommu ma' dik id-data. Intant waqt l-istess konferenza tal-aħbarijiet li Robert Abela għażel li jagħmilha fi Spiżerija huwa żerżaq ukoll isem ir-rivali tiegħu fit-Tiġrija, dak tal-Ministru Chris Fern, bħala l-Ministru tas-Saħħa jekk hu jkun elett mexxej tal-Partit Laburista u Prim Ministru.